Il-Roads Policing Unit, taqsima speċjalizzata li minn barra li se tkun tara li l-liġijiet fit-toroq ikunu osservati se tkun qed tinvestiga wkoll inċidenti maġġuri. Propju warajja hawn episodju simulazzjoni li din il-unit se tkun qed taffaċċja. Jidħol rapport lill-Pulizija dwar aċċident tat traffiku b'waħda mill-vetturi saħansitra tkun maqluba. F'ħakkatajn jaslu fuq il-post uffiċjali mit-taqsima li għadha kemm twaffqet tar-Roads Policing. Dawn jibdew jevalwaw il-perikli li jkun hemm fuq il-xena tal-aċċident biex bekk jibdew jikkoordinaw l-attività fiż-żona skont dak li jkun hemm bżonn. Jibdew jidentifikaw marki li ħallit wara l-vettura, apparti evidenza oħra ta' fuq ix-xena, ħajjimmarkawhom, it-triq se tiġi magħluqa traffiku ddevjat. Minn hemm il-Pulizija jibdew il-proċess biex jiġbru l-evidenza minn fuq il-post, inkluż b'ritratti u filmati. F'ċerti limitazzjonijiet, il-Pulizija wkoll se jkunu qed jużaw drone fejn tingħata stampa aħjar ta' dak li se dakkawża l-aċċident. Dawn id-drones huma armati wkoll b'termil biex anke jintużaw fid-dlam. Minn barra hekk, uffiċjal ieħor juża l-kamera għal stampa 3D tax-xena li tipprovdi wkoll rappreżentanza aħjar fil-qrati jekk ikun hemm bżonn. Wara il-post jiġi mmarkat għal dak kollu li jkun qed jidher permezz ta' codes innumerati biex ikollhom referenza għal kull tip ta' evidenza. Minn barra hekk, l-uffiċjali jieħdu l-qisin kollha tal-aċċident. Fl-aħħar mill-aħħar ħajkejlu wkoll ċertu distanzi biex hekk f'każ li t-teknoloġija fallit li din tista' tiġri dejjem, hemm ukoll kejl li ħajkunu ħadu huma fuq il-post biex fl-aħħar mill-aħħar noħorġu dik il-famuża sketch. Iżda bil-kontra ta' x'kien jiġru normalment qabel, il-ħidma ta' din is-sezzjoni fuq il-post ma taqafx hawn. Il-Korp tal-Pulizija investa f'apparat ġdid biex isiru testijiet apposta ħalli jaraw l-istat ta' triq kif inhi, inkluż għall grip tat-tarmak u l-angoli tal-vetturi. Dan l-apparat jitwaħħal fis-sit tal-passiġġier vettura li tittestja it-triq tal-aċċident biżżejjed informazzjoni li qabel ma kienx disponibbli. Da li jagħmel apparti ħafna numri u fatturi differenti tal-angoli jekk għandek xkember jew affarijiet oħra joħroġlok dik li ngħidula il-coefficiency kemm fiha gripp it-triq. Minn dan kollu imbagħad jistgħu jkunu sketches aktar ċari biex wieħed ikun jista' jifhem x'hemm fuq il-post. Qabel bdiet taħdem din is-sezzjoni l-ġdida saru anke l-kalkuli ta' kemm ikun hemm aċċidenti kuljum fit-toroq Maltin fejn bħala medja ikun hemm bejn 3 u 4. Dan minn barra t-taħriġ estensiv li sar lill-uffiċjali tat-taqsima. Mindu twaffqet, il-Roads Policing Unit ħadmet fuq 20 aċċident ta' traffiku fejn kien hemm persuni feruti u każ ieħor fatali. F'ħafna mill-każijiet, ovvjament fejn għandek ħafna evidenza, it-triq se ddum iktar biex tinfetaħ, però f'ħafna mill-każijiet it-triq infetħet pjuttost malajr. Għal din is-simulazzjoni kienu wkoll preżenti l-Ministru responsabbli Bajrin Camilleri u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Caffaro.